Il-Prim Ministru Joseph Muscat jeħtieġ jerfa' responsabilità politika tiegħu flok li juri li qed jerfa' ta' ħadd ieħor. Il-Prim Ministru ta' pajjiżna mhuwiex il-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Prim Ministru ta' pajjiżna mhuwiex il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru ta' pajjiżna mhuwiex l-Avukat Ġenerali. Fl-aħħar ġranet, fl-aħħar sigħat, b'dak li ġara, il-Prim Ministru ta' pajjiżna tkellem daqs li kieku u jgħat b'xi mod jew ieħor ix-xogħol illi qed isir minn dawn l-istituzzjonijiet jagħmlu tiegħu. Mill-banda l-oħra għażel illi dik li hija r-responsabilità diretta tiegħu u ċoe dik politika ma jerfaħħix. Saħaq dan il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija meta wassal din il-preokkupazzjoni f'fedeltà lejn il-Kostituzzjoni lill-President tar-Repubblika George Vella hekk kif talab laqgħa urġenti miegħu fl-isfond tas-sitwazzjoni delikata li għaddej minnha pajjiżna. Din inżammet kmieni wara nofsinhar fil-Palazz ta' Sant Anton. Il-kap tal-Oppożizzjoni ottiena wkoll parir legali mingħand espert kostituzzjonali dwar din is-sitwazzjoni. Fl-aħħar sigħat komplew l-iżviluppi fejn fost l-oħrajn Jurgen Ferek inħeles mill-arrest fuq numru ta' kundizzjonijiet u reġa' ġie arrestat ftit tal-ħin wara. Jiena nappella il-Prim Ministru ta' pajjiżna li jżomm lilin minn dak kollu li ma jaqax fil-kompetenza tiegħu u minflok jerfa' ir-responsabilità politika tiegħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lill-poplu Malti biex iżomm il-kalma u l-prudenza f'dak li jagħmel u jgħid f'dan iż-żmien tant delikat. Adrian Delija l-ħamis ħalla l-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew f'Zagreb qabel mistenni biex ikun f'pajjiżna u jsegwi dak li qed iseħħ mill-qrib.